Kollox jinsab lesta biex il-ħadd fl-10:30 ta' filgħodu s-City Theatre fil-Belt Valletta jilqa' attività f'forma ta' laqgħa ta' diskussjoni tal-Partit Laburista li timmarka 3 snin ta' Robert Abela bħala Prim Ministru mexxej Laburista. Is-Sibt filgħodu għan jużar is-City Theatre fejn hemmhekk seta' jsegwi l-preparamenti għad-diskussjoni politika bit-tema Robert Abela qalb in-nies. Hemmhekk tkellimna mas-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista, il-Perit William Lewis, li ħeġġeġ lill-pubbliku biex jattendi għal din l-attività importanti. Din l-attività ħatkun qed timmarka 3 snin mindu il-Partit Laburista għadda minn proċess ta' bidla fil-mexxej tiegħu u minn hemmhekk rajna 3 snin ta' tiġdid u ta' riformi kemm fil-Partit Laburista kif ukoll fil-Gvern kif imbagħad is-sena l-oħra il-poplu Malti tagħna l-fiduċja u ġibna l-ikbar maġġoranza li qatt ġibna f'elezzjoni ġenerali u dan kien riżultat ta' dan riformi li l-Partit Laburista għamel. Huwa rimarka wkoll il-format ta' din l-attività e kif fiha l-Prim Ministru se jkun qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-persuni li se jkunu qed isegwu din id-diskussjoni. Prim Ministru għada ħajkun qed iwieġeb mistoqsijiet ta' dawk kollha li qed jinġabru fis-City Theatre biex bekk ikun qed jagħti l-viżjoni ta' dan il-pajjiż. Id-diskussjoni tal-ħatma l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela se tibda fl-10:30 ta' filgħodu u se tixxandar fuq l-istazzjonijiet fuq il-mezzi tal-midja soċjali tal-Partit Laburista.